Fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena, id-differenza bejn l-infiq u dħul tal-Gvern żdied b'aktar minn 30 miljun euro, jew 25% fuq l-istess xhur tas-sena li għaddiet. Ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li jekk fl-aħħar 6 xhur ta' din is-sena id-deficit ikun daqs dak tal-2010, id-deficit tal din is-sena jitla' l-254 miljun euro. U jekk f'pajjiżna tinżamm iż-żieda ta' aktar minn 5% fir-rata ta' tkabbir ekonomiku għal kumplament ta' din is-sena, id-deficit jilħaq kważi 4% tal-prodott gross domestiku. Bil-Gvern poġġa mira ta' 181 miljun euro għad-deficit tal-2011, dan ifisser li fl-aħħar 6 xhur il-Gvern irid jagħmel deficit ta' 27 miljun euro, li huwa terz tad-deficit medju fil-5 snin li għaddew. Biex jilħaq din il-mira jeħtieġ sforz qawwi u miżuri addizzjonali mill-Gvern. Mill-istatistika li pubblika l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika joħroġ il-problema ta' żieda fid-deficit hija żieda fl-ispiża tal-Gvern. Aktar minn terz ta' din iż-żieda marret fuq nefqa kapitali, aktarx fuq il-proġett tal-Belt. Nofs iż-żieda ta' 60 miljun saret fuq nefqa rikorrenti, 38 miljun intefqu fuq konsum tal-Gvern, 23 miljun fuq benefiċċji soċjali u 10 miljuni fuq il-pagi. Id-deficit żdied minkejja dħul mit-taxxi fuq il-konsum żdied b'60 miljun. B'40 miljun ġejjin bżidiet fis-sisa tal-petrol u diesel, sigaretti u siment. Il-poplu ħallas ukoll aktar minn 17 miljun lira f'taxxi fuq id-dħul u aktar kontribuzzjonijiet għas-sigurtà soċjali.